It-tema tal-għaqda kienet fiċ-ċentru tad-diskorsi tal-kelliema li indirizzaw il-Kunsill Ġenerali nhar l-Erbgħa filgħaxija. David Stellini qal il-Partit Nazzjonalista kien il-mutur li daħħal il-Malta fl-Unjoni Ewropea u fakkar l-Unjoni Ewropea hija fundamentalment proġett ta' paċi u sigurtà. Herman Farrugia fakkar l-embryon mhux sempliċiment minn ċelloli iżda twaqqif ta' identità ġdida u qal jiena niżguraw li l-embryon qatt ma jiġi użat għal skopijiet oħrajn. Charlene Buttigieg Farrugia tenet l-impenn tagħha u tal-Moviment Nisa Partit Nazzjonalista li flimkien mal-kap se jaħdmu għal valuri tal-ħajja, tal-familja u tal-mara fis-soċjetà. Kit Kassar qal li żgħażagħ huma sors ta' bidla u llum hawn aktar ċans biex ikunu rappreżentati fl-istrutturi tal-partit u appella biex il-Partit Nazzjonalista ikompli jimbotta l-proposti tiegħu tar-riforma tal-Kunsilli Lokali. Alessia Bsajla Żammit tenet l-impenn tagħha li tkompli sservi bħala sindku fil-lokalità tas-Siġġiewi bitmexxija serja waqlija hija referiet għall-investiment ta' €2 miljun fit-toroq fis-Siġġiewi. Ivan Bartolo qal li għandu jinqata' kliem li jifret u li għandna nimxu wara l-kap Adrian Delija li juri li tal-ħbiberija u għattenna li r-rabja għandha tkun lejn min jemmen li l-gideb jipproteġih. Il-professur Ġewwa Zoppardi tkellem dwar l-importanza tal-unità fil-Partit Nazzjonalista u qal li għandu jkun hawn diversità ta' opinjonijiet għax kulħadd għandu kuxjenza. David Casa refera l-anniversarju minn meta Malta daħlet fl-Unjoni Ewropea u sostna li għandna nibqgħu partit liberu fejn ikun hemm mumenti li ma naqblux, imma fuq il-korruzzjoni nibqgħu maqudin. Tony Bezzina qal li l-isfida tal-Partit Nazzjonalista hija li jfassal politika attwali sabiex il-Partit Nazzjonalista ikun gvern alternattiv għal pajjiżna. Edwin Vassallo tkellem dwar l-importanza li niġu flimkien u tenna li d-deputati ma vvutawx kontra, imma vvutaw differenti. Tenna li minn verament irid jiġġieled il-korruzzjoni, irid jagħmel dan minn ġewwa l-Partit Nazzjonalista. Mario De Marco saħaq li l-ġlieda sewa ma tistax tintrebaħ mingħajr il-Partit Nazzjonalista u sostna fuq l-importanza li kulħadd jiġbed ħabel wieħed. Meta tkellem dwar il-free vote, Mario De Marco qal li huwa ħass li għandu jivvota skont il-kuxjenza u għal dan m'għandux jitqies bħala traditur. Herman Schiavone qal li l-attivisti nazzjonalisti qed jerġa' jaraw il-kap Adrian Delija bħala dak li jemmen fi dialogu u li lest ikun qrib u jisma' lil dawk kollha li jkellmuh. Angelo Mikallef qal li l-koll naħdmu biex ikollna oppożizzjoni b'saħħitha, dinamika u vibranti u rridu l-koll inkunu strumenti biex insaħħu l-Partit Nazzjonalista biex pajjiżna jerġa' jħaddan id-demokrazija. Erel Kutajjar tkellem dwar kif il-poplu Malti jaraf jisfrutta l-opportunitajiet ta' sħubija fl-Unjoni Ewropea u tkellem dwar il-valuri u l-prinċipji li jikkaratterizzaw l-Unjoni Ewropea. Karl Mifsud Bonici foka fuq il-lealtà lejn il-valuri li jħaddan il-Partit Nazzjonalista, il-valuri demokratiċi kristjani li dejjem ikkaratterizzawna bħala membri fiħda l-Unjoni Ewropea u li jżomuna relevanti matul iż-żmien. Roberta Mezzola fakret il-priorità tal-Partit Laburista mhijiex int imma li jiddefendi l-ħniżrijiet tal-Gvern. Hija fakret l-intenzjoni tal-Partit Laburista hija li jirbaħ ir-raba' siġġu f'elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Il-Partit Laburista waqaf nilu u jrid itajjarna, saħqet Roberta Mezzola li appellat biex dwar l-elezzjonijiet kulħadd jaħdem b'mod maqut, strateġiku u b'vuċi waħda. Is-Segretarja Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista Roslyn Borch tkellmet dwar l-esperjenza tagħha bħala Segretarja Internazzjonali u tennit is-sodisfazzjon tagħha li qed taħdem viċin il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Hija tennit l-impenn tagħha li tkompli tagħti s-sem tagħha bl-akbar enerġija u determinazzjoni.